Nirin li għalxi raġuni mhux magħrufa ħakmu appartament f'San Pawl il-Baħar infixu għal bitħa interna ta' appartament ieħor tanzjan li jgħix fi blokka oħra. Il-każ seħħ ħabta ta' 17 minuta tal-ħamis wara nofsinhar meta sejħet lajnuna tal-protezzjoni ċivili mill-istazzjon tax-Xemxija. In-nirin bdew fi blokka ta' appartamenti fi Triq il-Għabex li allegatament infixu f'appartament ieħor u li tant kienu qawwija li waslu għal irda totali ta' guva mimlija safar u kif ukoll ħsarat estensivi fl-appartament. Il-guva tinsab f'bit ħanterna li tagħmel mal-kamra tas-sodda li fija fil-ħin tal-inċident kien hemm rieqet Gerald Xwireb, l-anzjan li jgħix fl-appartament. Ma' One News qal li jista' jgħodda b'waħda u li kienet it-telefonata toħtu li salvatlu ħajtu. Smajt it-telefona xemplet li oħti toqgħod faċċata tiegħi jiena ħalora ta' triq u qalt li ġeri t-tawwar barra raxaw. Firemen, pulizija u hekk u qomt. U malli qomt insib ir-rifletti jgħidaħna. Bidmuh fajneh, għalkemm grazzi li ħadd maweġġa f'dan l-inċident, l-anzjan qal li ma jistax jemmen li minodwa li rat il-friħ tal-asafar li tant nefaq flus fuqhom jitwildu inbidlet f'ġurnata li fija tilef kollox. U ftejt nittawwal nara minn fejn ġejjin nhar u sibt il-bitħeda taqbad li hija tal-asafar minn li hija safar. Kelli xebba safar kollha bil-friħwe u nsib il-bitħa taqbad u ħriġ barra. L-anzjan qal li ħareġ fil-gallerija u beda jgħajja tal-lajnuna, iżda ħadd ma ta' kasu. Kien in-neputi Dexter li salvalu ħajtu li joqgħod fi triq ta' warajh u li ma' One News qal li l-ħoss ta' splużjoni waslu biex joħroġ mit-tieqa jara x'ġara. Ħriġ nitawwal mit-tieqa li tagħti għall-kamra li maħruha bħalissa, rajt il-kamra kollha nar. Ħriġ niġġi mal-ewwel mill-kamra u nżilt erba' sar taraġ dort ir-rokna u mort fil-post tagħna nuwi. Bażikament tlajt it-taraġġ u nsibu f'nofs ta' kulutur jekpi waħdu, niżiltu malajr u sibtu waħdu ġifieri la kien hemm nies miegħu la kien hemm daw tal-fire engine ħadd ma kien hemm miegħu. Il-kawża tan-nirien qatt trid tiġi stabilita. F'inċident li għalkemm ikkawża ħsarat estensivi fl-appartamenti għadda b'wiċċ il-ġid.